Għal darbu ħra fl-ħar jien pajjiżna esperjenza inċident fis-sitta kostruzzjoni. Din id-darba fil-Furjana. U għalkemm ma kienx hemm fatalitajiet iż-żewġ ħaddiema involuti sofrew ġrieħi gravi wara li waqgħu tliet sulari. Inċident illi enfasizza l-ħtieġa urġenti ta' riformi fis-settur tal-kostruzzjoni. XR l-editorjal tal-Malta Independent, illi fil-ħarġa ta' tnejn fakkar kif dan l-inċident ma kienx wieħed iżolat, anzi kien l-aħħar minn sensiela ta' inċidenti fis-settur tal-kostruzzjoni. L-editur sqar illi l-ismijiet ta' Jean-Paul Sofija, Miriam Paċ u l-Albaniż Barry Balla jiservu biex ifakruna kif falla l-gvern fil-laxkezza fejn titħol is-sistema regolatorja u l-infurzar. Għal żmien twil wis, is-settur tal-kostruzzjoni baqa' dominat minn prattiċi mhux ikkontrollati li jipperikolaw il-ħajja tal-ħaddiema u anke ċ-ċittadini innoċenti li jgħixu viċin siti fejn għaddej xogħol ta' bini. Fil-fatt l-editur jgħid illi l-ansjeta fost iċ-ċittadini li jgħixu qrib is-siti ta' kostruzzjoni hija inkwetanti ferm. Tant l-issidin tal-bini fejn seħħ l-aħħar inċident fil-Furjana kienu ħallew il-post minħabba tħassib dwar is-sigurtà fis-sit tal-kostruzzjoni ta' Maġenbhom. Bl-editur jisħaq li każi bħal dawn ifakruna fil-ħtieġa urġenti għar-riformi immedjati. L-istess gazzetta tfakkar li r-riżenja riċenti tal-kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni u sejħa r-riżenja tal-Kompliment tal-Bord qed iqajmu mistoqsijiet pertinenti dwar ir-responsabilità ministerjali li s'issa ħatmu jġorra.